L-uffiċċju tal-Prim Ministru ċaħad kategorikament dak li ġie allegat mill-Aqda Repubblika. Dan sar permezz ta' stqarrija li wieġbet għal stqarrija tal-istess Aqda li l-Prim Ministru Robert Abela ta' istruzzjoni lil xi uffiċjali tal-Pulizija biex ma jinterrogawx persuni li ġew indizzjati fl-inkjesta maġisterjali dwar il-konċessjonijiet lil Vitis Global Healthcare u Stewart Healthcare. Il-Prim Ministru jiġħad kategorikament u bl-aktar mod assolut li qatt ta' xi direzzjoni simili għal kif ġie malizzjożament irrappurtat. Dan ukoll bla ma mqar saret verifika mal-Uffiċċju tal-Prim Ministru qabel ġie ppubblikat ir-rapportaġġ li juri kemm l-intenzjoni ma kienx ta' rapportaġġ fatwali u veritier. Id-deċiżjonijiet dwar min jiġi interrogat jew le u dwar min jitressaq quddiem il-qorti ta' ġurisdizzjoni kriminali jew le huma esklusivament f'idejn il-Pulizija Eżekuttiva u l-Avukat Ġenerali u l-Prim Ministru kien kompletament estranju għal dawn id-deċiżjonijiet li ttieħdu u b'ebda mod ma ndaħal fil-funzjonijiet tal-istituzzjonijiet imsemmija. Hawn ġie rimarkat kif pajjiżna taħt it-tmexxija ta' Robert Abela għadda minn sensiela ta' riformi favur it-tisħiħ tas-saltna ta' dritt fejn istituzzjonijiet differenti jaħdmu b'mod awtonomu u mingħajr biża' jew favur. Riformi li twettqu qed ikomplu jitwettqu ġew rikonoxxuti minn istituzzjonijiet Ewropej tant li fl-aħħar rapport tagħha l-Kummissjoni Ewropea rnutat titjib u żvilupp notevoli fit-tisħiħ tas-saltna ta' dritt. Dan wara snin twal minn amministrazzjonijiet preċedenti fejn ix-xejn u nolle prosekwi arbitrarju kien ir-regola u l-Gvern kien anke jispiċċa fl-interrogation room tad-depo. Al kontrarju, il-Gvern ta' Robert Abela jibqa' impenjat li jkompli jsaħħaħ is-saltna ta' dritt u jinvesti fir-riżorsi tal-Korp tal-Pulizija biex dan ikompli jsaħħaħ l-effiċenza u l-effettività fl-operat indipendenti tiegħu u mingħajr intħil, temm jgħid l-Uffiċċju tal-Prim Ministru.